Sparatura fl-inħawi ta' fuq is-Saqqajjer rabat Malta fis-sija tal-4 wara nofsinhar. Kollox beda meta mara ta' 45 sena impjegata r-ristorant Point de Vue ħarġet tkellem lir-raġel tagħha. It-tnejn imxew fid-direzzjoni tal-Casino Notabile fejn inqala argument. Meta l-mara telqet biex tmur lura r-ristorant instemaw numru ta' tiri. Il-mara baqgħet sejra lejn ir-ristorant bl-imgħallem tagħha mimlija demm u ċempel lill-pulizija u ambulanza. Il-mara ttieħdet l-isptar fejn kienet iċċertifikata li tinsab fil-periklu tal-mewt waqt li r-raġel sofra minn ġrieħ ħfief. Allegatament ir-raġel li huwa pulizija spara fuq innifsu wara li spara fuq il-mara. Ir-raġel ta' ruħu bideh lill-pulizija u mistenni jitresaq il-qorti akkużat b'attentat taqtil. Il-pulizija qed tiġbor filmati minn CCTV cameras ta' ħwienet fl-inħawi għal skopijiet ta' investigazzjoni. Dwar dan il-każ qed titmexxa inkjesta mill-Maġistrat Miriam Heyman.